Josef Gallia jiġi arrestat ġewwa l-Italja, u aħna sirru nafu dwarha dil-ħaġa, provaw segwu n-numri sewwa. U dil-ħaġa aħna sirna nafu dwarha fit-28 ta' Mejju. 3 ijiem qabel, fil-verità, aħna sirna nafu biha fit-28 ta' Mejju, ma u fil-verità ġie arrestat fl-14 ta' Mejju, ġimagħtej qabel, però qalulna ġimagħtej wara. Indimita ħareġ il-mandat ta' arrest Malti bejn fil-frattemp. Mela, qed isegwu, right? Mela, fil-frattemp joħroġ il-Maltin joħorġu, mela da ġie arrestat għalfejn il-Ġermaniżi jridu jarrestawh u joħdu l-Ġermanja. Fil-frattemp il-Maltin bejn l-14 u 28 joħorġu mandat ta' arrest ieħor. Jgħidu le toħdux il-Ġermanja, ġibu waħda Malta, għax għal-Malta rridu ħal affarijiet oħrajn. U meta ma bdewx jgħidulna iva mal-ewwel bdejna jgħidulhom imma leta aħna rridu ħal iktar affarijiet u mbagħad bdejna nżidu mal-lista u għamilna elenku daqs l-ostja. Sa frattant waqt bej l-14 u 28 bej ġifieri meta verament ġie arrestat u meta sirna naħu dwaru, arrestaw il xi ħadd ieħor li jismu Jason Farrugia. Jason Farrugia kien is-CTO, ġifieri Chief Technical Officer tal-Malta Gaming Authority li kien fil-verità, allegatament f'komplott ma da l-istess Josef Gallia. Sewa, li apparentament da s-CTO insomma kienet jagħti xi informazzjoni lil Josef Gallia li mhux suppost kellu jtielu, mbagħad insomma u mixli b'ħafna affarijiet. Fil-fatt jekk taraw flus nefasti mhux ta' dil-ġimgħa tal-ġimgħa l-oħra dil-istorja hija spjegata mill-bidu tal-aħħar il-kolonna li kteb Charles. Allura qishom il-Maltin f'daqqa waħda wans li dan inħataf barra minn xtutna, bdew jippreċipitaw il-każ tiegħu Malta, malar kemm jista' jkun. Issa eżatt is-CTO kif jidħol f'dil-istorja u għalfej eleġġew li arrestaw issa mhix daqshekk ċara, però lanqas kombinazzjoni. Li forsi nixtieq insaqsik, forsi tista' tieni teorija tiegħek hija jekk dan Josef Gallia huwa daqshekk viċin in-nies setana tal-pajjiż tagħna sewwa. Da kien jaf li kien hemm mandat ta' arrest Ewropew fuqu. Min jaf? Daka ma nafx jiena kienx jaf. Li kien viċin dan li b'xi ċertu mod biex da spiċċa konvolt f'Tasnus fit-2014. Mela tlaqna?